ċar kristall dwar kif fit-3 ta' Ġunju ridu nażlu bejn Joseph Muscat u Simon Busuttil, l-opinjonista u ħassieb Martin Scicluna kiteb il-ħsibijiet tiegħu dwar il-karattru tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Fit-Times of Malta qal li t-test tal-aħħar 4 snin kien dwar kif Simon Busuttil esprima t-tmexxija tiegħu b'mod nazzjonali. Hemm numru ta' deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar 4 snin li jitfgħu dubju dwar il-ġudizzju ta' Simon Busuttil u jekk għandux karattru b'saħħtu biex imexxi l-pajjiż. F'artiklu fejn jgħid li Simon Busuttil huwa lightweight Martin Scicluna semma żewġ eżempji biss ta' dan. Qal li fil-każ tal-Unjoni Ċivili inqabad f'maltempata politika interna. Id-deċiżjoni li astjeni l-iktar pożizzjoni dgħajfa li setaħa kienet kawża tal-qasmiet fil-partit tiegħu li naqas milli jġib flimkien għal Scicluna fl-artiklu tiegħu. Eżempju ieħor li semma kien dak tar-referendum dwar il-kaxxa. Innota kif Simon Busuttil spiċċa jsegwi lil Joseph Muscat anki jekk hu Busuttil jgħid li jemmen mod ieħor. Pad-deċiżjoni fuq l-Unjoni Ċivili ma kienet tagħmel ebda sens morali jew politika, iżda urid biss djufija għal Scicluna. Martin Scicluna jgħid li l-kuraġġ li wieħed jieħu deċiżjonijiet huwa bżonjuż f'mexxej u jinnota li hawnhekk Busuttil falla. Taħt pressjoni li hija inevitabbli fil-politika ma spikkax, kiteb Scicluna. He cracked biex inkomplu nużaw kliemu eżatt. Qal li minflok wera li huwa bniedem sod wera li hu fil-fatt mingħajr esperjenza u għandu wistin tqir. Imbagħad tkellem fuq kwistjonijiet oħra. Jinnota kif jirkeb fuq kull karru li jiġi, jekk hux l-ambjentalisti blow dizett, jew inkella l-qlajiet ta' dik li Martin Scicluna jiddeskrivi bħala hate blogger. Scicluna jinnoti li anka fuq il-Panama u e-grant Simon Busuttil ma ġixxiex kif jaġixxu politiċi maturi. Iżda t-traċedja l-kbira ili jibbaża l-allegazzjonijiet kollha tiegħu fuq individwa li mhijiex magħrufa għall-imparzjalità għal Martin Scicluna li jinnota kif kap tal-oppożizzjoni għandu jinvestiga l-fatti. Jinnota kif li l-avversarju politiku tiegħu jiddeskrih bħala kriminal, villain. Id-diskors ta' Busuttil xejn ma kien jiġbaħ dak ta' statista. Malta għandha bżonn bniedem ta' karattru biex ikun Prim Ministru, kiteb Scicluna, filwaqt li jżid li Simon Busuttil huwa xi ħadd li jipprova jirkeb fuq kull karru li jkun qed idur. Jidher li huwa ostaġġ ta' xi ħadd li l-kredibilità tagħha hija suspettuża minħabba l-viżjoni kontra l-Labor tagħha, kompla jikteb Scicluna, li temm jgħid li l-politika hija dwar deċiżjonijiet. Tenna li f'għaxar ijiem irridu nażlu bejn il-kwalitajiet ta' min se jkun il-Prim Ministru illi jmiss. Se tkun dwar il-karattri ta' Busuttil u Muscat, iddikjara Martin Scicluna.